Iż-żona tan-Nigret jew aħjar ta' Bużugrilla fir-Rabat hija magħrufa għal fdalijiet arkeoloġiċi li nstambu fil-passat reċenti u anke dak distint. Kienet naturali għal daqstant id-deċiżjoni li jsir monitoraġġ kontinwu mis-sofratendenza tal-Patrimonju Nazzjonali waqt xogħlijiet li għaddejjin bħalissa fir-Rabat. Xogħlijiet li apparti tqejjied ta' servizzi ġodda waslu għas-sejba ta' qabar Ruman li jmur lura 2000 sena. One News żar is-sit fejn ix-xogħol kien wieqaf għal raġunijiet ta' sigurtà qabel ma jitkompla l-iskavar fil-jiem li ġejjin. Kif saħaq id-deputat sofratendent Nathaniel Kutajjar f'dan l-istadju l-konservazzjoni hija kruċjali. L-iskavadu għaddej, ġifieri għadu naqra kmieni biex nagħtu riżultati fid-dettall. U qed naraw ukoll mal-iżviluppatur ma kif nistgħu naċċertaw ruħna li dal-qabar ma jitkissirx anke wara li jispiċċa l-iskaf, ġifieri, u mingħajr ma nwaqfu l-proġett. Ġifieri qed jiġi studjati r-redesign ta' dil parti tal-proġett biex nassiguraw l-konservazzjoni ta' dan il-qabar. L-iskavar tal-qabar beda fil-11 ta' Settembru iżda fejn is-soltu il-proċess jieħu madwar 3 ijiem, l-aħħar sejba qed toffri sfida mhux tas-soltu. Tal-aktar minħabba l-ammont sostanzjali ta' difniet li saru f'dan il-qabar, difniet li skont l-istess Kutajjar jinvolvu nies ta' kwalunkwe età. L-analiżi għadha għaddejja, hemm individwi ta' varjetajiet involuti u dana jirrikjedi studju ta' antropoloġija ta' studju ta' esperti fl-għadam tal-umani, ġifieri. Dan qed isir mal-iskaf. Għalkemm bosta qisu sejbiet bħal dawn bħala telf ta' żmien għal proġetti importanti, Nathaniel Kutajjar isostni l-patrimonju Malti huwa ta' kulħadd u llum iridu impattu għal dak kollu li nqered tul is-snin minħabba nuqqas ta' kontroll fuq l-iżvilupp. Illum dak li baqa fir-Rabat u fit-territorju Malti kollu għandna nieħdu ħsiebu li ġijiet tagħna jagħtuna l-mezzi biex nipproteġuhom. Il-monitoraġġ issir apposta biex inkunu nistgħu naċċertaw ruħna li waqt li ma jsirx ma waqfux l-iżvilupp għal kollox, inkollna dik il-garanzija li jekk jinstab xi ħaġa jista' jiġi protett.